L-eks Ministru u Deputat Nazzjonalista Tonio Fenek intażel mill-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil sabiex jagħmel studju f'isem il-Partit Nazzjonalista dwar it-traffiku u trasport. Simon Busuttil għażel li jkompli jżid il-fiduċja f'Tonio Fenek fl-istess ġimgħa li ġie żvelat li għal inqas minn 2000 euro jum qabel l-elezzjoni akkwista karozza li kien juża bħala Ministru. Karozza li kienet inxtrat għal 25,000 euro numru ta' snin qabel. Tlabt lil Tonio Fenek ukoll però li ħares ukoll fit-tul u jagħmel studju differenti. Mhux biss it-traffiku llum u fl-immedjat, imma kif irridu nibdlu anki l-infrastruttura tagħna, kif irridu nbidlu anki il-modi tat-trasport tagħna. Ħanibqgħu bil-karozzi biss? Meta kien qed jindirizza l-Konvenzjoni Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Idea Ambjent, Simon Busuttil reġa' tkellem kontra l-proġett tal-American University of Malta. Investiment fin-naħa ta' isfel ta' Malta li se joħloq niċeġ ekonomiċi ġodda f'pajjiżna. Fuq din il-kwistjoni, iġġilidna kemm flaħna. Għamilna l-messaġġ tagħna bliżjed mod ċar. U meta kellna bżonn, kif kellna bżonn fuq din il-kwistjoni nagħmlu lejl sħiħ fil-Parlament, għamilniha wkoll. Għal darb'oħra Simon Busuttil reġa' oppona l-investiment tal-Gvern fil-qasam tal-enerġija. Investiment li permezz tiegħu pajjiżna se jaqleb mill-iktar fuel li jħammeġ għal gass. Iżda Simon Busuttil huwa kontra din il-qalba. Meta l-Gvern ser jibqa' bir-ras ibsa li għandu għaddej bi pjani. B'reazzjoni għal dan, il-Partit Laburista qal li l-politika ta' Simon Busuttil li hija kontra l-qalba tal-gass tfisser garanzija ta' aktar tniġġis u kontijiet ogħla. Il-Partit Laburista qal li Simon Busuttil irid aktar tniġġis fl-arja li llum il-poplu jaf li naqas sew permezz tal-iluq tal-Power Station tal-Marsa u li se jkompli jonqos permezz tal-Power Station il-ġdida. Simon Busuttil huwa garanzija ta' iktar tniġġis u kontijiet ogħla u baqa' qatt ma fehem il-pjan tal-enerġija ta' dan il-Gvern. Temm jgħid il-Partit Laburista.